Dal-weekend se jibda l-VoomQuest NMED UIM V2 World Powerboat Championship. Dan huwa championship internazzjonali ta' tlielaq tal-powerboats. Tlielaq b'sewwieqa Maltin u barranin b'dajes b'saħħithom li kollha huma mibnijin f'Malta għand Aron Ċantar u sħabu. U jinfettilli li rrid nieħu sehem b'dawn it-tlielaq. U Aron aċċetta li murandu u jgħallimni kull m'għandi bżonn ikun naf biex intella'. Mela, minuta x'qed iħoss xi ħaġa dieħla ċort patata. Ta' x'inhu? L-ewwel ma tittamel Seatbelt. is-seatbelts. Dajr tiġi minn fuq spalti, jekku. Minn fuq spaltek. Xini tinkun naf? Dab bħal karozza jaħdem. Għandek l-steering, għandek id-driver, għandu foot throttle u għandek it-trimming indicators hawnhekk. Hawnhekk ħdej jkun hawn xi ħadd. Hawnhekk ikun hawn il-co-pilot, il-co-pilot xogħol huwa li jikkomunika ovvja mad-driver u jikkomunika mal-art ukoll, mat-team manager. Għax inti peress li close cockpit ħabba safety tajjeb li jkollok il-co-pilot u anka driver jikkomunikaw fuq l-art biex anka janqal accident ta' wara jġralu xi ħaġa jinformak. Kemm ikun għaddej speed? Fil-baħar sabiħ di l-maximum speed tagħha il-boat hija ta' 85 miles per hour, jiġu qisu xi 130 u 35 130 km fis-sija. Kieku ta' karozza. X'in inkun qiegħed hemm barra? Gas down. Kemm għandi ċans ninqaleb? Jew neħreq? Jekk kun taf x'qed tagħmel huma ċansi żgħar li tinqaleb, imma dana f'tiġrija ġieli anka jagħmlu żbalji, ġieli ma jkun żball, ġieli jkun accident. Il-boat hija magħmula safe ħafna, anke jekk tinqaleb bit-top speed li tella hija safe, anka is-size tal-ħġieġ huwa iddisinjat għall-impact bekk ma tantxu kbir għall-impact tal-speed li tella. Għandek iċ-ċilindri tal-ossiġnu. Ġifri inti l-ewwel ma trid tagħmel tieħu l-ossiġnu, taqla l-steering wheel, ħatibqa' tieħu n-nifs, dak jinqala l-steering wheel. Taqla l-steering wheel biex tkun tista' toħroġ aħjar. Ħalqek. Eżatt. Sewa. Sa dan it-tant jilħu sakemm qed ngħidu dal-affarijiet kollha divers li jkollna aħna professjonali ikunu diġà qegħdin ħdejk fejn il-kanopi biex jgħinu. Fejn ħassir it-tellieqa? L-ewwel event tal-World Championship 2019 ħassir St. Paul's Bay. Għanna żewġ tiġrijiet is-sibt 25 minutes il-waħda u għanna tiġrija l-ħadd ikollha ġiex lebs iktar tkun 12 leb. Ħajkunu 7 boats l-ewwel tiġrija. Jiġifieri mija ħajkun hemm 6 oħra. Inti ma li titla' is-seba' laħna ma' xulxin. Ħajkonna pole position. Il-pole position differenti mill-pole position tal-karozzi ma jkunux wara xulxin. Il-pole position huma jaħduha biex jieħdu min jirbaħ il-pole ikun ma' ġemp l-start boat. Li l-start boat ikollha liqsar triq. Liqsar triq għax intek għandek 7 boat. In-naħa ta' ġewwa tal-ballun. Ħażwiemel. Eżatt. Id-dajes se jkunu kollha l-istess mudell. Kollha xodron SVR 27. Li tibnu intom. U tibdew jinbnew Malta. Jinbnew from scratch bid-design b'kollox. Kull ma ħajkollhom differenti. Il-pilots, il-kapaċità tal-pilots u l-kapaċità kemm il-pilot kemm il-pilot kapaċi jissetja l-propeller. Il-propeller jistaw jagħmlu differenti. L-iskrum. L-iskrum. Taħseb l-għandi ċans nirbaħ jew? Naħseb ta'. Issa ilna kemm? Minni 20 minuta ġoddaj sa. Mela. Tgħallim xi ħaġa naħseb. U naħseb l-ewwel din hu. Ħanara, hemm ħadd warajna ta'. Jien naħseb l-ewwel din. Ħadd warajna. Mela nilbsu l-helmet għax qed jistennewna t-tellieqa. Ejja, ħajjitilqu jekk. Ejwa. Mela startja, forward. Sija fuq il-gas tajjeb. L-ewwel ingrana forward. All right. Tlaqna. U tlaqna. Ħanerpulhom.